Tħabbret it-tielet edizzjoni tal-istħarriġ u konferenza nazzjonali dwar l-istat tan-nazzjon. Din il-konferenza se ssir il-ġimgħa 2 ta' Ġunju fil-Palazz Verdala. It-temi magħżulin għall-konferenza ta' din is-sena kollha jmissu liċ-ċittadin b'mod dirett fil-ħajja ta' kuljum. Dawn inkludu l-familja, il-midja u l-isfidi ġodda li qed iġibu fis-soċjetà, it-tradizzjonijiet kulturali u reliġjużi, id-drittijiet u l-ugwaljanza. Fit-tnedija l-istatistiku lettur fl-Università ta' Malta Dr. Vincent Marmara spjega li l-informazzjoni diġà bdiet tinġabar minn fost kampjun ta' 1064 persuna minn 16 il-sena l fuq. Dr. Marmara qal li l-interess prinċipali mhux li jsiru magħrufa l-opinjonijiet fuq xi ħaġa partikolari jew avvenimenti differenti, iżda li wieħed iħares aktar fil-fond lejn dak li jista' jwassal għal formazzjoni tal-prinċipju u l-opinjoni tal-poplu. Min-naħa tiegħu il-konsulent fil-komunikazzjoni strateġika Lu Bondi innota li din il-konferenza saret punt ta' referenza fid-dibattitu nazzjonali dwar min aħna bħala Maltin u Għawġin. Għalli għal darb'oħra l-kelliema se jkunu ġejjin minn oqsma differenti, akademiċi, politiċi, imprendituri, membri ta' organizzazzjonijiet mhux governattivi u oħrajn. Il-President ta' Malta George Vella għalli permezz ta' din il-konferenza għal darb'oħra se jingħata kull spazju biex l-individwu jgħidha kif iħossha bla tidwi ta' kliem fuq temi li kultant jafu jkunu wkoll xi ftit skomdi. U rimarka li jkun interessanti ferm jekk issa jiġi analizzat jekk fir-riżultati tal-istħarriġ u se jkun hemm ċaqliq u f'liema direzzjoni anke minħabba id-dinamiżmu kontinwu f'pajjiżna. Għandna t-tielet konferenza, allura mhux biss għandna nafu l-fatti imma anke nibdew b'xi mod jew ieħor naraw ċertu trends, ċertu direzzjonijiet li fuq 3 snin, fuq 3 surveys jistgħu jdituk b'wieħed u ieħor id-direzzjoni fejn sejrin l-affarijiet.